Matul l-2017 aktar minn 8100 persuna ġew mejjuna mis-servizz kellimni.com, servizz professjonali u konfidenzjali disponibbli 24 sija kuljum online. Bejn frar tas-sena l-oħra u frar ta' din is-sena kien hemm żieda għal 725 persuna mejjuna. Bil-problemi tas-saħħa mentali jkunu l-iktar każi li għalihom in-nies fitxew l-għajnuna. Claudia Taylor East, kap eżekuttiv ta' SOS Malta, saħansitra spjegat li qed jintalbu jassistu tfal żgħar tant li fuħut mill-każi kellhom biss 10 snin. U fid-dawl ta' dawn l-istatistiċi inkwetanti li jiġdu problemi kbar fis-soċjetà li ħafna drabi jibqgħu moħbija, il-proġett tal-istudenti tad-Dipartiment tas-Saħħa Mentali fih dan l-Università ta' Malta ġi promoss fuq livell nazzjonali. Dan hekk kif ingħatat bidu għal kampanja Stop Stigma li għandha lan li teduka lil poplu li problema ta' saħħa mentali hija biss kundizzjoni li taffettwa lill-organu tal-ġisem, il-moħħ, bħalma kull organu ieħor tal-bniedem jista' jimrat. Dwar dan tkellimna ma' Alexej Samud, wieħed mill-professuri fih dan id-dipartiment. Importanti li wieħed iwassal il-messaġġ ta' li problemi ta' saħħa mentali tista' titfejja. Mhijiex xi ħaġa li wieħed ħataqbdu u ħajkollha effetti negattivi immens, ħajkun hemm effetti negattivi jekk wieħed ma jfittix l-għajnuna. Il-proġett se jibda fil-Belt Valletta, ironikament wieħed mill-iktar postijiet li fihom attività f'pajjiżna, iżda dan il-moviment kollu ta' nies faċilment jaħbi problemi ta' solitudni. Żgħażagħ llum il-ġurnata ma tantx għandhom postijiet fejn jistgħu jintaqgħu. Allura hemmhekk toħloq ċertu tip ta' problemi. L-istess l-anzjani, post fejn jistgħu jikkongregaw. U għalhekk anke aħna bħala kunsill qed immorru fuq proġetti tipo jiena fit-day center hawnhekk, soup kitchen, propju biex jinħolqu spazji fejn dawn nies jistgħu jiġu jintaqgħu b'mod soċjali manka fl-istess ħin qed jitkellmu ma' xi ħadd u jistgħu jgħinu wkoll il-xulxin bil-problemi li jista' jkollhom. Il-Kummissarju tas-Saħħa Mentali John Kakija ddikjara li din hija kampanja li trid tolqot l-eruq tal-problema għaliex jekk le iddikjara li nkunu qed noqsu lis-soċjetà. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet li matul tnediet din il-kampanja, is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista li huwa tabib tal-familja qal li s-soċjetà tagħna għandha problema kbira. Għalli meta kien jipprattika mal-35% tal-każi li kien jara kienu jkunu pazjenti bi problemi ta' saħħa mentali li ma' problemi għadhom konsidrati bħala tabu f'pajjiżna. L-iskopu li mill-Belt Valletta din l-inizjattiva tiftaħ it-triq biex kunsilli lokali oħra wkoll jissieħbu f'din il-kampanja.